L-eks kandidat nazzjonalista u avukat qrib il-Partit Nazzjonalista Malcolm Mifsud ħada għattabla ħabel kontra l-udjenza li pparteċipat fl-intervista li kellu Eric Sborch ma' John Malija, dan sempliċement għax membri fl-udjenza waqt din l-istess intervista fuq il-gazin esprimew id-disappunt tagħhom bil-prestazzjoni ta' Eric Sborch. Naħseb l-aħħar mill-aħħar dak il-rajt u ukoll minn fejn ġejjin din il-kritika. Inti tinduna. John Malija kritika. ċertu nies li kienu fuq udjenza u mbagħad jmorru fuq TikTok u jagħmlu xiril u jgħidu vera kontu disappuntat. Fl-istess nifsi għal dan Malcolm Mifsud kienet jieħu sehem fil-programm tal-analiżi tal-gazzetti l-ħadd filgħodu fuq ix-Xandir Nazzjonali qal li ma rax l-intervista kollha u ra biss biċċiet minnha. Jiena to be fair ma rajtx l-intervista kollha tal-każin. Jiena rajt. Possibbli ma rajtix. Le, possibbli. Huwa possibbli ħafna. Din l-iskumdità ta' Mifsud sintomatika tal-iskumdità kbira li teżisti bil-kap nazzjonalista fid-Dar Ċentrali li f'intervisti ta' dan it-tip kull ma jmura tikompli jinkixef kemm mhux lesti jmexxi lill-pajjiż u kemm bekk fil-Partit Nazzjonalista baqa' kollox l-istess. Mena, il-wan ma żbaljajtx ġiet spind. Hemm differenza bejn spin u żball. Ġifieri meta kien hemm bżonn ngħid li żbaljajt, nammetti li żbaljajt. Meta ġiet spind, ngħid li ġiet spind. Ġifieri fuq dil-kwistjoni tal-Skyline Policy ġiet spind. Fil-fatt sors mid-Dar Ċentrali spjegalna li eżatt wara l-intervista ħarġet istruzzjoni biex id-deputati nazzjonalisti joħorġu jfaħru lil-kap u bekk jippruvaw idawru narrattiva skomda li bdiet iddur dwar Eric Sborch. L-istess għamel Mifsud li minkejja li ftit qabel ammetta li ma rax l-intervista obda l-istruzzjoni mid-Dar Ċentrali u reħiela jfaħħar b'mod sħiħ il-prestazzjoni tal-kap nazzjonalista. U għalija il-mistoqsijiet, il-risposti li rajt huma sodisfaċenti. Naħseb at the end of the day qed juri lin-nies li għandu pjan li jista' jimmexxi il-gvern u l-aħħar mill-aħħar daku. Sa dan it-tant l-avukat Kristjelja li wkoll kienet jieħu sehem fil-programm ta' TVM irreaġixxa għal din l-intervista. Fuq livell ta' politika nazzjonali, anka minn din l-intervista, wera nuqqas kbir ta' preparazzjoni. Illi dak li jkun ma mhux għax tkun kontri jew favori jgħid imma dana mhuwiex ippreparat, m'għandux what it takes biex ikun 4 xhur oħra, 6 xhur oħra, 8 xhur oħra il-Prim Ministru ta' pajjiż.